Li f'dawn il-ġimgħat wieħed ikun qed iħejja x'ibtala barra minn Malta hija xi ħaġa komuni. Iżda għalhekk ta' studenti universitarji, il-vlaġġ bl-ajruplan se jfisser iktar minn hekk. Dan għax qegħdin jippreparaw biex fil-ġimgħat li ġejjin jibdew l-esperjenza li joffri l-programm Erasmus Plus. Għal din is-sena kien hemm żieda ta' applikanti li xtaqgħu jieħdu sehem f'dan il-programm. Spiegat inna aktar id-direttur tal-Uffiċċju Internazzjonali fl-Università ta' Malta, Anna Kallus. Dis-sena kienna fuq l-430 student, xi 30 student iktar milli applikaw is-sena li għaddiet. Dan immur tajjeb malan tal-Unjoni Ewropea, dak li tirtopja n-numru ta' studenti li jagħmlu din l-esperjenza. Permezz tal-Erasmus, studenti Maltin iqattgħu xhur jistudjaw f'università barranija. L-aktar pajjiżi magħżula mill-istudenti Maltin huma dawk fejn tiġi mitkellma l-lingwa Ingliża. Bl-aktar popolari jkunu l-Ingilterra, l-Irlanda u l-Italja. Għalkemm Anna Kallus tispjega li din hija xejra li qed tinbidel. Mbagħad hemm dawk il-ġodda li deħlin fix-xena li huma Czech Republic u Poland, li huma pajjiżi ġodda anki fl-Ewropa, imma qed jgħallmu bl-Ingliż, allura l-istudenti qed iħossuhom konfidenti ħafna li jistgħu jmorru hemm ukoll. Studenti oħra jażlu pajjiż fejn hija mitkellma l-lingwa li qed jistudjaw, bħal Kesi Camilleri li għad tritt esperjenza l-Erasmus ġewwa università f'Ispanja. B'entużjażmu hija esprimiet il-mod kif taħseb li se tkun qed tgħinha din l-esperjenza. Nemmen jiġifieri li hija exposure tajba li ħadd improvja lill-lingwa tal-Ispanjol. Hemm barra minn hekk naħseb huwa ċans li tgħix indipendenti u timprovja lilek innifsek. Kesi tispjega kif bħalissa it-tħejjiet jinsabu fl-aqwa tagħhom u għalkemm se tkun qiegħda tesperjenza xi ħaġa totalment ġdida, taf li se tkun esperjenza li tħalli l-frott. Però I'm hoping li by the end of the whole experience ngħid għaddejt minnha, ngħid kbir tiegħna u tkun parti minn ħajti.